Jibril Ganju mit-Togo ġie kkundannat 30 sena ħabs wara li ammetta flok għadda ġuri li qatel il-Caroline Magri 3 snin ilu. Magri li kienet om ta' 8 tfal kienet instabet mejta fit-30 ta' Settembru lura fl-2016. Hija kellha għonqa mħanxar u daqqit ta' sikkina bil-katavru tagħha jinstab fuq sodda f'residenza f'Taġorni. Magri ta' 41 sena mill-imqabba kienet instabet maqtula f'appartament f'Taġorni San Ġiljan. Hija kienet instabet mejta fuq is-sodda b'daqqiet ta' arma bil-ponta. Il-pulizija kienet iddeskrivit ix-xena li sabet bħala waħda magabra. Jibril Ganju ammetta kollox wara li sar ftehim li f'termini legali jissejjaħ patteġġament bejn id-diviża u l-Avukat Ġenerali fuq il-pena. Minn barra 30 sena ħabs Ganju kien ordnat iħallas mal-40,000 euro fi spejjeż tal-qorti. Għall-ewwel Ganju kien qal lill-pulizija li l-mara kienet qaltlu li kienet se tikkommetti suwiċidju u dan wara argument bejn it-tnejn. Kien qal li kien saba fadira dem iżda aktar tard huwa ammetta mal-pulizija li kien hu li qatilha. Huwa ammetta wkoll li kellu fil-pussess tiegħu sikkina fil-Kummissjoni tad-Delitt. L-Avukat Joseph Ellis der għal Ganju fil-waqt l-Avukati Franco De Bono u Marion Camilleri deru bħala parte ċivili għal raba tal-vittma. L-Avukat Elaine Merċiqa kienet il-prosekutur fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.